Meta ġi 66, ġiet l-elezzjoni ta' 66, kont għadni student, jiena xammejt iċ-ċans tiegħi li nista' nitla' fil-Parlament. U deċidejt li noħroġ għall-politika. Noħroġ għall-elezzjoni. U anke ma kienx faċli, għanet kont għadni żgħir, kont għadni dak iż-żmien kont għadni votaw ta' 21. Mhux bħallum. Ġifieri, u jiena kienet għandi 21. U meta jiena qed mort għand il-partit u għedlu li jiena rrid noħroġ dak iż-żmien kien Borġ Olivier, li ma ridunix. U ma ridunix, mhux f'sens ħażin, fis-sens tajjeb li ma ridunix nitlef iċ-ċans li nsir tabib, sa xtaw fil-politika u tistudja fl-istess ħin. U jiena li rajt iċ-ċans u ma rridx nitilfu, għajt ngħid li jiena rrid noħroġ għall-politika. Borġ Olivier kien ċempel il-missieri u għallu inti taf li t-tifet tiegħek irid joħroġ għall-politika, għallu ara kif tagħmel ipperswadih biex ma joħroġ. Borġ Olivier il-pa? U niftakar missieri kien wara li kien jaħdem kemm kien għana jiena u ħieta warajja fuq il-mejta tal-li kellu kien biex jallimna dak iż-żmien. U niftakar kien għalli Kostus, għalli x'inidi tal-politika tiegħek, għalli se tagħmel? Għallu id-deċidejt li noħroġ għall-politika. Għalli se solvi l-problemi tad-dinja kollha, inti minn għalik. Għetlu le, mus sensolvi xeħetlu, pero id-deċidejt li nara ċans li noħroġ għall-politika. U keċċin il-barra mid-dar, so għallin keċċik il-barra mid-dar, għetlu għarra ħireċina, uħriġ mid-dar. U batħija fissijata fil-għawdu fetaħ li tiqa minn xibkut ħad mit-tiqa ġol. Ma tiqet il-bidu. Sospensjoni temporanja kien. Il-bidu, mbagħad fl-aħħar il-firmi ta' ma setax iżomni iktar x'na kont id-deċiż. Jien niftakar mbagħad waħid ġajt meta inta il-Kunsill tal-Partit Nazzjonalista biex japprova l-kandidati u jien ma kontx approvat propju il-għaliex kont se nitlef l-istudji tiegħi ma nsirx tabib. Mbagħad fl-aħħar ma setgħux għajt jiena ngħid se noħroġ u fl-aħħar infatti jiena kont l-aħħar kandidat li approvaw għall-elezzjoni tas-66. Missier mbagħad ovvjament daħal fiha. Xi perswadihom sempliċement li bqajt insisti u webbet strasek? Probabbli ma nafx. U mbagħad naturalment ħriġt tal-elezzjoni għall-missier spiċċa jekkanvassjar xew kien tabib jiena kont student niftakarni fuq il-karozza tal-linja. Dak iż-żmien konna waħlu l-karti mal-ħajt u ċimċappas mal-ħajt. U jiena nistħi minni su niżżer rasi ta' passijiet nistudja fuq il-karti tal-linja, kont għadni nistħi, ma bdejt nagħmel il-meetings u minna bdejna. Bdejt tagħmel il-meetings, bdejt organizza l-meetings inti stess? Kont tkun parteċipi fil-partit u kont parteċipi fil-meeting. U mbagħad hemm dak li kien fis-66 u tlajt. Kien kienet l-ewwel darba li tlajt fil-Parlament. U l-ewwel meeting kif kien tiegħek? L-ewwel ma nafx eżatt l-ewwel wieħed mill-meetings kien l-Isla. Li qed ngħid. Bil-goff lejt? Bil-goff. U qed ngħidlek hemmhekk kien distret qiebes ħafna. U niftakar konnu fuq trakk bil-mikrofon u dak iż-żmien il-meeting konna minni Kassar Galja kollha mejta s-sena u jiena. U dan normalment suppost bdejt nitkellem jiena u mbagħad jispiċċaw. Ma data avukatu ma kakli kienu kont għadni żgħir. Beda jitkellemu, l-ewwel beda jsaħħan in-niesu. Ma bdejt jiena u bdejt ngħajjat u werża u bdejt ġejja xita ta' flus fuq soldu. Mbagħad niftakar kienu qabduni u daħluni ġo dar biex jipproteġuni. Dik kienet waħda mill-ewwel avventuri tiegħi. Ġieli żomm, inti kont qed tkellem l-udjenza u kellek udjenza nazzjonalista quddiemek għall-bidu? Kien ftit waħdita. U ma jkunu jafu li tkun nieżel? Tkun ħabbart li tkun nieżel. U l-udjenza ta' qudiemek kienet. Ma ħares leħ b'sodisfazzjon u kif tabat very likely, ġifieri għasak meta nħares lura ngħid illura kemm kien żmien sabiħ, kien żmien sabiħ. Għax il-verità hija li konna niġġieldu għall-prinċip li konna nemmnu fihom. Bħal tal-indipendenza u dawn l-affarijiet kollha. Konna nemmnu fihom. Jien kont nemmen fihom għalmenu. Mela tlaqna.